Il-Prim Ministru Joseph Muscat u d-delegazzjoni Maltija komplew bil-ħidma tagħhom fiċ-Ċina fejn qed ikollhom tahdidiet biex jalqu ftehim ta' investiment mic-Cina lejn Malta fil-qasam tal-enerġija. Flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat u d-Deputat Prim Ministru hemm ukoll il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi li qed jaħdem fuq dan il-ftehim. Huwa mifhum li l-investiment mic-Ċina ser ikun qed jitħabbar fil-jiem li ġejjin. Il-Gvern immexxi minn Joseph Muscat sab sitwazzjoni mwera fl Malta li wiret mill-amministrazzjoni preċedenti saħansitra b'aġenzija tal-kreditu inaqqas il-credit rating ta' Malta minħabba dan. Kien għalhekk li mill-ewwel jiem tiegħu dan il-Gvern poġġa fuq sisin sodi il-qasam tal-enerġija. Apparti diskussjonijiet fuq l-enerġija delegazzjoni Maltija li tinkludi wkoll iċ-Chairman tal-Malta Enterprise ser ikollha laqgħat biex tkompli tattira iktar investiment barrani lejn Malta. Għada fil-għoddu l-Prim Ministru ta' Malta ser jiltaqa' mal-Prim Ministru ta' ċina Li Keqiang. Iċ-Ċina hija meqjusa bħala t-tieni l-ikbar qawwa ekonomika fid-dinja u bosta pajjiżi Ewropej qed iħarsu lejn iċ-Ċina biex jattiraw investiment lejn pajjiżhom. Ir-relazzjonijiet bejn Malta u ċ-Ċina ħadu spinta taħt it-tmexxija ta' Dominiku Mintov li kien l-ewwel Prim Ministru tal-Punent li żar b'mod uffiċjali iċ-Ċina.